jiena inweġġa ħafna u nagħmel ħafna punti ma' ġismi kollu. True story. True story. Hawnhekk m'iniex nigdem. Ta' min ngħidu l-ewwel ġurnata li daħlet taħdem magħna ma ret tagħmel punti. Kemm għamilt punti? Ma' ġismi? Le, l-ewwel ġurnata li ħdimt magħna. Għandi xi sitta. Sitta. Bħal dik tot, mela jekk inti tweġġa fuq il-xogħol u tibqa' dej. Kif jaħdem is-sik? Naħseb ħadd qed inti ġiri. Ħajkolli nistaqsi tax m'għandix idea. Kellem il-gilbert. Jiġri jekk eżempju nkun qiegħed għax-xogħol. Ngħidu mid-disa sal-ħamsa. Fl-10 nimrat. Ġri jaqba. U nagħmel sa nofsinhar. Tajjeb. Mbagħad ngħid ħammur id-dar għax sik. Bej l-10 nofsinhar dak xjod. Xoqlu, għax mhux taħdem bajt. Imma ma konċ 100%. Eżempju, jena gjena kieku minnkom li bat nibbissik il-ħomri, li xejm għomri għaj. Taf li naħseb jena mel punti kont għad nippalġjata san. Għalek jenni, leku għazin. Ma bħadġej. Issa ħanu nota u naħseb. Ġejt bit wahda ta' maħadġurna ta' sik. Mela, mux ħajnej dabtu. Insomma, t-telefni. U edha, u darba fos l-oħrajn, isam trasi. U għamlu li. Fej. Għalina t-dinja, kemm inti. Kont isni Harry Potter. Issa kwaħda minn dawk il-barbis imma li l-maltrattaw it-tfal ta' kif tawla xara. Il-twom blim qal. Beheading, ġieli, ħasra. Għaw veret il-telfuni, eh? Tajjeb. U mort, għamlu l-stitches u ħadun l-isptar. U sa' kemmet nistenna għax bil-fors irti jarawm it-tabib. Sa' kemmet nistenna d-dejjaqt. Għax dom t-naqra. U kien hemm raġel b'saqajh miksura. Ġuvni, miskin. Ġuvni. Ġuvni. Qed lua neħdok dawra. U bdejt indawru. Saħ miksura. Kien fuq il-wheelchair. Fil-wheelchair, ora. U bdejt indawru fuq l-emerġenza u mill-kantunier nagħmlu jin. U da ma tafux. Le ma tafux. Tant werwirtu u dejjaqtu. Li qallhom qabżuha u daħluha għax di ħatweġġani u ħatiksilli l-oħra. U nexxi li naqbes il-kju tal-emerġenza kollu. U ma kienemx? Sabattani mu kuturu pal-efeku tu xustiku fuqol. Ma kienxem.